20 uffiċjal tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili qegħdin jgħinu l-awtoritajiet Griegi fit-tifi tan-nirien li qed ikunu kaġunati minn temperaturi estremi u li qed iħallu impatt dirett f'bosta reġjuni tal-Greċja. Bl-investimenti varji, illum pajjiżna għandu Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili b'ħaddiema li mhux biss huma iżjed lesti u magħmra biex jassistu f'sejħiet ta' emerġenza lokali, iżda huma wkoll lesti biex meta pajjiżi oħra jkunu fi bżonn urġenti huma jkunu lesti li jmorru barra minn xtutna biex jassistu f'sejħiet ta' għajnuna internazzjonali. Malta rispondi tas-sejħa taħt il-mekkaniżmu tal-protezzjoni ċivili tal-Unjoni Ewropea għal Greċja e kif it-temperaturi estremi qed jikkawżaw nirien fil-foresti, fil-ħaxix u fl-eliqi, kif ukoll pressjonijiet fuq is-sistemi tal-provvista tal-enerġija. Il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà, ir-Riformi u l-Ugwaljanza Byron Camilleri għamel kuntatt mal-ħaddiema Maltin u rikonoxxa l-impenn tagħhom hekk kif din kienet l-ewwel darba li d-Dipartiment bad kontinġent barra minn pajjiżna biex jipprovdi assistenza ta' tifi tan-nar f'ċirkostanzi mill-aktar diffiċli u f'xenarji differenti għal kollox minn dak li joffri pajjiżna. Għal din l-għajnuna, il-Prim Ministru Grieg ringrazzja lil Malta u lill-Prim Ministru Malti Roberta Bella tal-għajnuna tiegħu waqt in-nirien qawwija li qed jolqtu lil dan il-pajjiż. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Malti ringrazzja wkoll il-ħaddiema qalbina Maltin u qal li l-ħidma tagħhom hija waħda rikonoxxuta. Intant l-awtoritajiet Griegi ħarġu wkoll ordni ta' evakwazzjoni għal partit mill-gżira ta' Korfu u Evja kawża ta' nirien kbar li bdew jinfirxu fuq din l-art li hija destinazzjoni popolari ħafna ma' eluf ta' turisti. Għalkemm ma weġġaħat fin-nirien is-sitwazzjoni frodi u diversi bnadi oħra tal-Greċja baqgħet tassew allarmanti. In-nirien waslu biex eluf ta' turisti u residenti bdew jitilqu mill-Greċja. Fl-aħħar sigħat il-Gvern Ingliż kien taħt pressjoni sabiex iżid il-gżira ta' Rodi malhekk imsejħa lista ħamra ħalli jwissel il-Brittaniċi biex ma jsifrux lejn il-Greċja ħlief għal każijiet ta' emerġenza u sakemm is-sitwazzjoni tirritorna għan-normal. Sa dan it-tant l-uffiċjali f'Korfu qalu li n-nirien f'din il-gżira x'aktarx li tqabdu apposta minn persuna jew persuni mhumiex magħrufa u kontrarju għas-sitwazzjoni frodi jidher li n-nirien qed jinżammu taħt kontroll.